Fil-Belt Kapitali, il-biċċerija l-antika inbidlet f'ċentru ġdid għall-artisti, il-Valletta Design Cluster, dan b'investiment ta' xar miljun u 400,000 euro li parti minnhom ġew minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Din il-bidja ġiet inawgurata mill-Prim Ministru Robert Abela. Il-binja tal-Valletta Design Cluster fuq medda ta' aktar minn 3200 metru kwadru se tkun miftuħa mit-2 sal-Ħadd u se jkun hemm fih 15-il studju, żewġ tifran u ġnien fuq il-bejt fost oħrajn. Barra dan hemm bitħa ċentrali li se tiġi msaqfa biex tintuża għal diversi attivitajiet matul is-sena. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dik li issa se tkun il-Mekka tal-Arti, il-Prim Ministru Robert Abela qal kif dan il-proġett se jagħti lura binja storika li kienet ilha mitluqa għal iżjed minn 50 sena. Il-Prim Ministru qal kif pandemija pajjiżna tisib il-fondi neċessarji biex anke jinvesti fis-settur artistiku li huwa wkoll kontributur ewlieni fl-ekonomija Maltija. Qabel ġiet inawgurata l-binja, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti José Herrera qal kif dan il-Gvern qed jaħdem biex il-kultura f'pajjiżna tkompli tissaħħaħ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Zoppardi qal kif dan il-proġett huwa parti minn kullana ta' proġetti li jiġġeneraw in-naħa t'isfel tal-Belt. Tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason Mikallef, qal kif dan il-proġett se jfisser il-bidu għat-tieni reġenerazzjoni fil-Belt Valletta. Qal kif minn post abbandunatu mitluq, issa dan il-post ingħata l-ħajja fejn l-artisti jistgħu jesprimu ruħhom aħjar. Żied jgħid ukoll kif dan il-proġett huwa parti mill-legat tal-Valletta 2018.